Wara jiem iżolat mill-ogħla esponenti Ewropej u mill-Prim Ministri fi Brussell, issa Robert Abela kompla joħodha kontra l-investiment fid-difiża meta kienu stess li vota favorih. Meta kienet wieġeb mistoqsijiet ta' Net News, Robert Abela ħada appartament kontra s-Soċjalisti Ewropej li l-Partit Laburista li jmexxi hu stess jifforma parti minnu. Dan meta staqsejnih kif baxxa rasu għal manifest li resqu s-Soċjalisti għal elezzjonijiet tal-MPs, manifest li f'punt numru 18 jitkellem dwar il-bżonn li l-Ewropa iżżid l-investiment fid-difiża. U kien propju hawnhekk fejn ħareġ jattakka lis-Soċjalisti, ċoe il-grupp li jifforma parti minnu stess. Lejn aktar armamenti, lejn tisħiħ tal-industrija tad-difiża, tisħiħ tal-industrija tal-armi dak li ma rridux aħna u għalhekk gburi li Però fil-manifest propju hemm miktub hekk iktar investiment kemm fis-sigurtà u d-difiża. U għalhekk ma niddejjaq xejn li ngħid li kif konna f'okkażjonijiet preċedenti kontra dak li jemdu s-soċjalisti, jien x'interessani huwa dak li nnegozjajt bl-iswed fuq l-abjad fil-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew il-ġimgħa l-għaddiet. Fl-aħħar jiem rajna mill-ġdid li Robert Abela jwettaq U-turn oħra wara ġimgħat fejn prova jnissel biża' fost il-poplu Malti u Awxi filwaqt li għażel li jdawwar tema tan delikata f'attakk partiġjan biex issa ivvota favur mhux biss l-investiment fit-difiża iżda fiż-żieda ta' din in-nefqa. Il-U-turn ta' Robert Abela tant ħamret wiċċ it-tmexxija tal-Labor li issa l-Prim Ministru spiċċa iżolat u qiegħed saħansitra jħodha kontra s-Soċjalisti Ewropej li anke huma b'mod loġiku jridu investiment fid-difiża. Jgħid xejn il-manifest jien x'innegozjajt speċifikatament jien. Abela ilu ġimgħa sħiħa jisħaq li skontu preserva n-newtralità ta' pajjiżna. Waqt li bost esperti u diplomatiċi qed jisħu li kien diġà ħaħsibu Gvern Nazzjonalista fit-Trattat tal-Unjoni Ewropea meta Malta saret stat membru 20 sena ilu. Fl-aħħar mill-aħħar b'ammissjoni tiegħu stess wara kampanja mill-Labor bbażata fuq il-biża' u l-firda, Robert Abela xorta m'oġġezzjonax għall aktar investiment fid-difiża tant li spikkat biss l-ipokrezija tiegħu.